L-Odwa tajba. Illum il-ġimgħa 12 ta' Lulju nilqakom għal qudiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Hekk kif illum il-Korp tal-Pulizija ta' Malta qed ifakkar il-210 anniversarju mit-twaqqif tiegħu.
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Eccellenza, President della Repubblika, Onorevoli Ministru, Aziz Kommissarju tal-Pulizija, Uffiċjali, distinguished guests, especially members of the Diplomatic Corps, uffiċjali, membri tal-Korp, u anke grupp sabiħ ta' rekluti, natikom merba f'isem Ġesu Kristu, nilqakom fid-dar ta' Alla biex nitolbu li l-mulej jibqa' jmexxina Domine dirige nos. Kuti aħna dajfin jew nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indima ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna li ħalli lit-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbin qudiem il-Missier mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Alla taslim li inti l-istess slim. Dawk li ġibu l-inkwiet ma jifmukx. Il-bnedmin ta' illa ma jridux jafu bik. Għamel li dawk kollha li huma qalb waħda bejnietom. Iħarsu sal-aħħar dan il-ġid kbir. U li dawk li għandhom it-tilwim bejnietom jinnissew in-nuqqasijiet ta' xulxin u jerġgħu jagħmlu l-paċi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna. Eluq tal-ktieb tal-profeta Ħosea. Erġa' tur Iżrael lejn il-mulej Alla tiegħek għax int tfixkilt minħabba fi ħżunitek. Ħudu kliem magħkom, duru mill-ġdid lejn il-mulej u għejdulu. Int tneħħi l-ħażen kollu, ilqa' tajjeb u roddu froċċ u ftejna. L-Assirja ma salvaniex, fuq żiemel aktar ma nirkbux. Lanqas ma ngħidu iżjed Alla tagħna lil xogħol idejna.
għandek lil-tim isib il-ħniena. Naħfrilhom għad li xewxu kontrija minn qalbi inħobbhom għaliex il-korla tiegħi reġgħet lura minn fuqhom. Jien għad inkun għal Iżrael bħal nida. Ħajiftaħ bħal ġilju, eruq u jxenxel bħal siġra tal-luq. Jinfirxu ir-rimjiet tiegħu, żbuħitu ta' siġra taż-żebbuġ u jkun ifewwaħ qisu l-Libanu. U jerġgħu jiġu jagħmru taħt id-del tiegħi u jsiru qishom ġnien. Jisbieħu qishom dielja, inbiet tal-Libanu tkun tistħajjilhom. X'għandi x'naqsam mal-idoli, Efraim? Kont jien li weġibtek u jien inħarsek, għalik jien bħal ċipressa dejjem tħaddar. Minni tikseb il-frott. Kull min hu għaref jifhem dawn il-ħwejjeġ. Ħajarafhom kull min hu bil-għaqal. Għax il-mulej it-triqat tiegħu dritti, il-ġusti jimxu fihom, iżda jitfixklu fihom il-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Ikollok ħniena minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Int li tħobb il-qalb sinċira, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa, aħsilni u aktar mis-silġ nibjad. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Oħloq fija qalb safja o Alla u spiritu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minn l-ispiritu qaddis tiegħek. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Rodli il-għena tas salvazzjoni tiegħek. Bispiritu qalbini wettaqni, iftaħ li xuftejja, Sidi, u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Fommi xandar it-tifħir tiegħek. Meta jiġi l-ispirtu tal-verità iwassalkom għall-verità kollha u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal l-apostli tiegħu: Ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil pup. Kunu melaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamim. Oqgħodu attenti mill-bnedmin. Qed jerħukom f'idejn il-qrati jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom. Itellawkom quddiem gvernaturi u slaten minħabba fija biex tagħtu xhieda qudiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom,
tinkwetaw xruħkom kif se titkellmu jew se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom xi jkollkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-ispirtu ta' missierkom ikun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa iwasslu li xulxin għall-mewt u l-missier li l-libnu l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt. U lilkom kulħadd isir jobodkom minħabba fis-smi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-14 il-ġimgħa ta' żmien ta' matul is-sena li qrajna llum u li qed jinqara fil-knejjes Kattoliċi madwar id-dinja mhux magħżul għal din l-okkażjoni imma nieħduh bħala providenza. Dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna jgħid kelma li meta qed naqraw nitlob fuqha u naħseb fikom qed kos kemm tot għal-korp tal-pulizija. Jina qiegħed nibatkom bħal naċ qalb lill-pub. X'rid ifisser biha Ġesu din it-tixbija qawwija ħafna. Qed jitkellem lid-dixxipli tiegħu, lill-apostli tiegħu, lill-mibgħutin tiegħu. Qed jispjegalhom li qed jibgħathom f'ambjent ostili. Mhux qed iwedhom ħajja faċli. Fil-fatt ikompli jitkellem dwar ostaġġi ta' persekuzzjoni, akkużi inġusti, kondanni infami, ambjent ta' inġustizzja istituzzjonalizzata. U waqt li jwissihom jipprova jagħmlilhom kuraġġ. L-ewwel nett jagħtihom parir importanti ħafna. Waqt li ma jaħbix minnhom id-diffikultà tal-missjoni li għandhom, qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lill-pub u nistgħu ngħidu min qiegħed jiġġieled il-kriminalità u l-korruzzjoni u l-abbuż tal-poter huwa mibgħut bħal naċ qalb lill-pub. Jagħtihom dawn iż-żewġ pariri fondamentali. Kunu mela għaqlin bħal sriep, safjin bħal ħamiem. Jiena noffri din il-kelma ta' Ġesu lil korp tal-Pulizija llum f'dan il-mument storiku biex nagħmlilkom kuraġġ waqt li nesprimi il-gratitudni ta' kull wieħed u waħda minna għax-xogħol kollu tajjeb li jsir. Il-mulej jagħtina dawn iż-żewġ pariri fondamentali, l-għaqal u s-safa. L-għaqal ta' min jaf juża l-mezzi proporzjonati għall-għan tiegħu fil-każ tagħkom il-protezzjoni tal-legalità f'pajjiżna, il-prosekuzzjoni, l-investigazzjoni ta' kull min iħassar it-tessut soċjali, ikisser ir-reputazzjoni tagħna huwa bħal kankru li joqtolna minn ġewwa. Intom qegħdin fil-front line ta' dil battalja. U tridu jkollkom l-għaqal ta' min juża il-mezzi proporzjonati skont l-għan meħtieġ. Is-safa huwa li wieħed ma jiġix korrott mill-ambjent li jrid jiġġieled, lanqas ikun kompliċi miegħu. Il-kompliċità tista' tkun bis-silenzju, jew bl-inkompetenza, jew bin-nuqqas ta' ħeġġa. Jiena nawguralkom li s-safa tagħkom ikun żelu fl-aġir,
viġilanza, imma fl-istess ħin ukoll il-ħeġġa li wieħed jimxi skont il-liġi mingħajr ma jħares lejn l-uċuħ. Ġesu jgħid kelma jibsa fuqna l-koll, oqgħodu attenti mill-bnedmin. Donnet jindinna tafdawx iż-żejjed. Dak li jkun isuħ, wieżen il-qalb tal-persuna qabel li tiddeċiedi li tafda, qabel li tiddeċiedi tistieħeb ma' dak li jkun. Hija kelma ibsa li ġġanna naħsbu. Jispjega wkoll id-dixxipli tiegħu li qed jippruvaw jagħmlu sewwa ma jistgħux jaħarbu mill-liġi tal-persekuzzjoni. Imma fl-istess ħin min ikun rett u m'għandux għax jistħi jew jinkwieta ikollu l-okkażjoni nieqaf għall prinċipji tiegħu. Jiena nitlob fuqkom, eżis membri tal-Korp tal-Pulizija, mill-kbir saż-żgħir, biex dejjem tkunu għodda tal-ġustizzja, tad-dritt, tal-legalità, għad kompliċi mal-inġustizzja u mal-korruzzjoni. Nitlob għalikom biex intom li mibgħuta bħal naċ għall-pulp qatt ma joqsilkom il-kuraġġ, qatt ma joqsulkom il-mezzi li l-Istat għandu d-dover jipprovdilkom biex tagħmlu x-xogħol tagħkom. U jiena naħseb fikom, naħseb ukoll fil-familji tagħkom. L-ommijiet u l-missirijiet tagħkom, il-maħbubin tagħkom, li kull filgħodu jew fil-għaxija skont ix-xift jarawkom ħerġin mid-dar u f'qalbhom hemm it-talba li jarawkom lura d-dar qawwijin u sħaħ. Insellem lil kull min biex jagħmel id-dover tiegħu jgħaddi minn taħbit mhux żgħir, mill-kbir sa żgħir. U nagħmlilkom kuraġġ għax faċli tgħid kif jgħidu t-Taljani chi me lo fa fare, dal-inkwiet kollox irridu. Immintom qegħdin tagħtu servizz impressabbli lis-soċjetà tagħna. Fisem ukoll il-Knisja nixtieq nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni li dejjem insibu fil-parroċċi tagħna bħala djoċesi, fil-Korp tal-Pulizija, fil-leadership, anke fl-ambjenti lokali. Grazzi, grazzi mill-qalb. Naf li x-xogħol tagħkom ma tantx tirċievu grazzi tiegħu. Huwa dover tiegħi quddiem Alla llum li ngħidilkom kuraġġ u grazzi. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-missier bl-interċessjoni ta' San Mikiel Arkanġlu biex jittifendi lil kull membru tal-Korp tal-Pulizija jagħtikom saħħa qawwa wagħda. Għall-Knisja Universali u l-mexxejja tagħha u daw kollha li għandhom xi forma ta' tmexxija fil-Knisja biex tagħtihom l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jarfu jmexxuna fit-triq tal-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Żejjen mulej bil-erf u tjieba tiegħek il-mexxejja kollha tagħna u għamel li jfittxu d-dawl tiegħek ħalli jarfu jaqtwu dmirijietom bil-ġustizzja, bl-imħabba u bl-onestà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp tal-Pulizija biex inti tħarrishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem matul il-qadi ta' dmirijietom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal bżonnijiet tal-eżis u l-familji tal-Pulizija biex il-mulej jiberikom u jagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżis mejtin, b'mod partikolari kollegi tagħna fil-Korp tal-Pulizija u dawk li mietu waqt il-qadi ta' dmirijietom biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem u l-faraġġ lil familjari ħajjin tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqat talb tagħna
U bl-interċessjoni ta' Sitna Marija u ta' San Mikiel Arkanġlu tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej taħt dawn iġbijat sagramentali li huma sinjal ta' slimu tal-għaqda se nġeddu s-sagrifiċċju tas-salvazzjoni li offrilek ibnek is-Sultan tal-Paċi, għamel li huwa jwettaq li l-ulidek kollha fil-għaqda tal-qlub u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox li nbattunna bħala Salvaturi feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati bħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Arkanġlu San Mikiel u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħliena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li jintrid fija, int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Dawnu l-ħaruf talla, dawnu li neħidnu bit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Waqt li se nibqgħu bil-qiegħda kieġobkom nieħdu l-karta bit-talba li għadna kif qassamna, b'tali mod li ngħiduha flimkien ħalli il-kliem li fiha t-talba nagħmluh tagħna. Flimkien Alla li tista' kollox, is-seta' kbira u bla tarf tiegħek iħadnu l-ħolqien kollu. Ħsieb il-pulizija kollha u daw kollha li dmirhom u li jaraw li l-liġi tkun imħarsa. Ħarrishom mill-perikli tar-ruħ u l-ġisem huma u jaqdu dmirhom. Tolbu ktejnhom iżommu t-toroq il-familji tagħna moħħhom mistrieħ bil-lejl u binar. Inħalluhom lok fi ħsiebek il-ħin kollu għax dmirhom kultant jaf ikun perikolus. Għatihom is-saħħa, l-għajnuna u l-ħila neċessarja fil-ħidma li jkollhom jagħmlu ta' kuljum. Alla maħbub, ħares il dawn l-irġiel u nisa qalbina bħarsin mis-seta' bla tarf tiegħek u għamel li jkunu għamlu dmirhom jerġgħu jingħaqdu qawwija u sħaħ mal-iżiż tagħhom. Dan nitolbuh bi Kristu Sina. Fisem il-Kummissarju Sur Angelo Gafa, l-uffiċjali u l-membri kollha tal-Korp, nixtieq nirringrazzja lilek, Eċċellenza l-President tar-Repubblika, li oronajtna bil-preżenza tiegħek. Grazzi lilek, Monsignor Ċissof, li presidejt din il-udisa u grazzi tal-messaġġ li għamilt, il-gratitudni li turi u bħal-madna kif għadna fit-talba li jirritornaw qawwija u sħaħ il-membri tal-Korp fit-tmiem tal-ħidma tagħhom. Dan is-sens ġenwin ta' interess tiegħek apprezzajnieh ħafna. Grazzi lil dawk kollha li taw is-sem tagħhom matul din il-qudiesa biex stajna għamilniha ukoll b'mod partikolari il-mistiednin distinti fostna. On behalf of the Commissioner of Police, Mr. Angelo Gafa, officers and members of the Malta Police Corps, I would like to thank all our distinguished guests for joining us today for this celebration. Your presence here with us is very much appreciated. Nitolbu. Imlina mulej bl-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa ta' tqalbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini, infittxu tassew li fost kulħadd tissaltan dak is-slim li ħallinna hu ibnek Ġesu Kristu Sidna li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Konkatedral ta' San Ġwan felu il-210 snin mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.